News.mt illum se joħodna immedjatament fil-Gżira Awċija hawnhekk ser nitkellmu dwar persuni illi ma kellhomx impjieg. Dawn mhux biss qegħdin jingħataw l-opportunità ta' taħriġ imma wkoll qegħdin jiġu introdotti fid-dinja tax-xogħol. U dan grazzi għall-inizjattiva bejn il-Ministeru għal Għawdex u Wirt Għawdex. Dawn il-persuni qegħdin jingħataw l-opportunità jitħarġu u jipprattikaw dak illi jitħarġu kif sa tgħidilna il-kollega Jessica Sultana. Dan l-aħħar tkellimna fuq iċ-Ċittadella, l-akbar proġett ta' restawr f'Għawdex, iżda dan mhuwiex proġett iżolat. Kollaborazzjoni bejn il-Fondazzjoni Wirt Għawdex u l-Ministeru ta' Għawdex stess qed wassal biex diversi ġawriet storiċi madwar id-Djamant li jismu Għawdex ikunu rrestawrati. Bekk ikompli jiżdied il-valur tal-Gżira Awċija. Din il-kooperazzjoni ilha għaddejja minn April tal-2014 permezz tal-iskema Cleaner and Greener Gozo li tinvolvi persuni li ma kinux jaħdmu u li b'taħriġ qed jagħtu s-sem tagħhom fi proġetti ta' restawr. Dettalji dwar it-tip ta' proġetti li qed isiru tagħhomna Giovanni Zammit, is-Segretarju ta' Wirt Għawdex, fissrilna wieħed mill-proġetti li qed isiru bħalissa. Dam il-proġetti li qegħdin nagħmlu issa bħalissa li bdiet is-sena l-oħra hija l-faċċata tal-isptar il-qadim l-uniku isptar li kellna f'Għawdex qabel l-isptar il-ġdid il-Craig. Dil-faċċata tmur lura mis-1700s, 1726. Kien jintuża bħala sptar u dan l-aħħar qed jintuża bħala l-uffiċċju tal-Ministeru ta' Għawdex. Huwa spjegalna x-xogħol li qed isir fuq din il-binja. Aħna qassamna dil-faċċata fit tliet faces, face 1 fejn għamilna l-biċċa wing tal-naħa tal-left, issa qegħdin nagħmlu n-naħa tar-right. Kif neħelsu minn hawnhekk fadlilna biċċa waħda lejn in-naħa tal-librerija u kilba min irid wara li spiċċaw qegħdin nagħmlu target date ta' din is-sena morru nikomplu f'monumenti oħrajn. Barra minn hekk fl-2014 sar restawr ukoll ta' statwi bħal dik tas Salvatur li kien fl-1904 li l-Awċin qeduh fuq l-għolja ta' Merżuq li tidher minn diversi bnadi ta' Marsalforn. Peress li din kienet tal-injam, fis-snin 70 bidlet għal waħda aktar reżistenti għall-elementi. Fit-2014 għamilna statwa ta' San George it-treq ta' Sannat, intu Sellen ta' Sannat. L-ikbar proġett li kellna kien is-Salvatur into Niżel-Lemma Salforn, qegħdin nitkellmu 400 feet above sea level. Hemmhekk ġibna rajna ħaġa sabiħa ħafna fejn ġew ħafna dipartimenti tal-Gvern ma' xulxin. Fl-2014 ukoll sar ir-restawr fuq il-Funtana 1881 u anke n-niċċa tar-Rumjina. Is-sena li għaddiet imbagħad sar xogħol ta' restawr fuq aktar statwi żgħar bħal dawk ta' Sant'Andrija fix-Xnendi u San Giuseppe ta' Pinu. Żammit fisser kif ir-restawr li qed isir qed ikun ta' benefiċċju wkoll għal ħaddiema nnifishom. L-ewwel qed naħdmu dawn in-nies li kienu qegħdin ifittxu xogħol. Biċċiet minnhom huma restorers u biċċiet minnhom huma handymen. Illum nista' ngħid ukoll ħaġa oħra li importanti ħafna li dawn il-ħaddiema qed intuhom kors tal-Università fl-Università Għawdex fejn qegħdin nittrenjawhom ta' restorers. Il-kors huwa dak fl-arkitettura barokka fil-livell ta' Pre-Tertiary Certificate u li huwa fuq bażi part-time. L-għaqda volontarja Wirt Għawdex ħadmet mal-Ministeru ta' Għawdex u l-Università ta' Malta sabiex dan il-kors jinġie bħala mod li restoration team tagħha u oħrajn jiġu mħarġa professjonalment u sa issa huma 17 il-student li qed jagħmlu dan l-istess kors. Min-naħa tiegħu il-perit Herman Bonici fisser kif dan il-kors għandu lan li jindirizza dak li huwa teoretiku ma' dak li huwa prattiku. L-ewwel semester illi wieħed iħares lejn il-fatturi iktar teoretiċi u akademiċi. Innaf pereżempju waħda mill-affarijiet li l-istudenti jiġu mħarġa fih huwa illi jibdew jaraw u janalizzaw stili differenti ta' arkitettura u jkunu jistgħu jiddistingwu bejn diversi stili ta' arkitettura u jifhmu dak li huwa bini barokk. Jifhmu wkoll anki il-materjali kif inhu mibni dan il-bini, ħafna mill-materjali huma ġebel, però mbagħad għandek injam materjali oħrajn illi jintużaw fil-istruttura tal-bini.
jitalmu jifmu wkoll anke l-istruttura kif taħdem. Fit-tieni semestru l-aspetti teoretiċi tal-ewwel semestru jiġu malma fil-prattika biex bekk il-parteċipanti jisiru aktar konxi tal-komplessità strutturali ta' dan l-istil ta' bini. Jekk inti għandek restawr ta' bini, x'materjali l-aħjar li wieħed juża, mhux kull materjal huwa tajjeb biex inti tirrestawra il-bini. Jekk għandek struttura ħajkollok bżonn tibdel ġebla għax tant iddeterjorat għalkemm aħna nagħmluhom li dak huwa l-aħħar pass li wieħed irid jagħmel fir-restaw, però anke l-mod ta' kif imbagħad tinqata' u tiġi tija l-forma din il-ġebla il-mod ta' kif jinħażlu l-ħeżux tagħha dawk huma qegħdin jitalmu mod prattiku f'dan il-kors. Ġifieri l-importanza ta' dan il-kors huwa l-fatt ta' kif qed jitalmu il-laqgħu dak li huwa akademiku u dak li huwa prattiku. Intant il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo appella biex aktar Awċin u Maltin jinteressaw ruhom f'dawn il-korsijiet sabiex l-arfin dwar il-wirt storiku Awċi ma jintilefx. Dan barra li l-interess tal-korsijiet f'Għawdex ikompli jissarraf fit-twettiq tal-wed elettorali dik ta' aktar korsijiet fil-Gżira Awċija. Se niltaqgħu issa ma' Dr. Reno Borċ, avukat bi prattika li tmur lura madwar 32 sena. Fis-servizzi li jmiss se nisimgħu dwar x'kellu xi jgħid dwar ir-riforma ġudizzjarja. Ir-riforma fis-sistema ġudizzjarja qed wassal għat-tisħiħ tad-demokrazija f'pajjiżna. Kienet ilha deċenji biex tibda titwettaq, iżda kellhom ikunu dawn l-aħħar sentejn u nofs li bdew jaraw it-twettiq tagħha. Smajna ħafna dwar ir-riforma f'dawn l-aħħar xhur minn banda li bdejna naraw riżultati konkreti u minn banda oħra li fazzjonijiet negattivi għażlu li jikkritikaw minflok jikkontribwixxu lejn sistema ġudizzjarja mtejba. Biex inkunu nafu r-realtà, tkellimna ma' min jipprattika. Avukat b'esperjenza li tmur lura xejn inqas minn 32 sena. L-avukat Reno Borċ fakkarna li l-qrati għandhom relevanza kbira f'ħajja iċ-ċittadini u fl-ekonomija tal-pajjiż. Stqarmana li ma jiftakarx li qatt kien hemm impenn favur riforma holistika. Il-gvern kien iddikjara li ħajamel issa riforma sħiħa, qatt ma niftakar li saret riforma sħiħa fil-qasam tal-ġustizzja. Kien hemm kif qed ngħid miżuri li kienu pożittivi ħafna, però qatt ma kien hemm dik li hija riforma sħiħa fil-qasam tal-ġustizzja. U llum nista' ngħid li forsi beda l-bidu nittamaw li beda l-bidu biex ikun riforma sħiħa fil-qasam tal-ġustizzja. Il-mixja lejn riforma sħiħa mhix faċli, imma ir-riżultati ta' dawn l-aħħar snin juru li qiegħda sseħħ. Fil-qrati ċivili tiebet sostanzjalment ir-rata li biha jtiġu deċiżi l-kawżi. Tiebet il-clearance rate fil-qorti tal-appell ċivili superjuri u żdiedet maġistrata ġdida fil-bord li jirregola l-kera favur aktar effiċjenza. Naqas iż-żmien li l-kawża ddum fil-qrati u naqas in-numru ta' każijiet pendenti. Bir-riformi li qed isiru, iċ-ċans li jinqatgħu iktar kawżi se jiżdied żgur. Fil-fatt l-istatistika turi li hemm improvement, dal-aħħar ftit snin sar improvement fil-qtuħ tal-kawżi. U kif qed ngħidin jekk il-ġudikanti ħajkollhom iktar għajnuna, naħseb ħajaqtaw iktar sentenzi u jaqtawhom iktar malajr. Fil-qrati kriminali l-istampa hija aktar kawta imma xorta pożittiva. Dan kollu jistona ma dak li kien jiġri fil-passat. Allura matul is-snin ma nistax ngħid li f'da 32 sena saru xi riformi daqstant enormi, però kien hemm saru xi affarijiet li kienu tajbin. Illum il-ġurnata numru ta' drittijiet ġodda qed iħallu effett. L-Avukat Borċ semma id-dritt ta' disclosure waqt l-arrest u dritt ta' informazzjoni u traduzzjoni waqt l-arrest. Jingħati iktar informazzjoni, pereżempju, biex ikun jista' jattakka l-arrest, għax inti meta tiġi arrestat, l-arrest jekk jista' jkun skont il-liġi u jista' ma jkunx skont il-liġi. F'kawżi ta' droga, issa hemm linji gwida ċari u ġie introdott id-dritt ta' appell minn deċiżjonijiet tal-Avukat Ġenerali, passi li qatt ma ttieħdu qabel. Din il-ġimgħa daħlu fis-seħħ riformi fil-proċedura ċivili li se jnaqsu l-burokrazija, ikomplu jħaffu l-kawżi u jdaħlu proċeduri fast track. Dalwaqt tidħol fis-seħħ liġi li ħatolqot il-proċedura kważi proċedura kollha ċivili tal-qorti u din taħseb għal diversi riformi.
pereżempju ħajżied il-kompetenza tat-Tribunal tat-Talbiet iż-Żgħar li mill-istatistika jidher li qed jaqta' l-iktar każi. Daħlet ukoll is-sistema ta' għajnuna minn Court Attorneys li qed tħalli differenza. Din hija għajnuna diretta lill-imħalfin sabiex jiktbu sentenzi. Pass ieħor biex jinqatgħu aktar sentenzi fi żmien qasir. L-Avukat Borġ qal li pass bżonju stant kien ilu nieqes matul is-snin. Mbagħad tkellem dwar każijiet ta' prokura sabiex wieħed jirtira prokura issa ser jgħaddi minn proċedura jaħfef u irħas. Illum il-ġurnata meta tagħmel prokura biex twaqqafha jidqgħu jiġu notifikati ħafna nies, hemm ħafna spejjeż, dik is-sistema issa ser tinbidel u tiġi sistema aħjar. It-teknoloġija bidlet ħajjitna u l-qorti mhix eċċezzjoni. Allura illum ħaġa li tgħin ħafna kemm l-avukati u anke lin-nies. Pereżempju aħna llum nirċievu SMS illi tkun se tiġi differita kawża. Nirċievu email li pereżempju ingħata digrit mill-qorti u jibatulna kopja tiegħu. Pereżempju nirċievu email ukoll bit-traskrizzjoni il-kitba ta' meta inti tixgħet il-qorti dak jiġi miktub. Lilna jibatulna. Ukoll nistgħu nidħlu online illum f'kawża jkollok kawża tista' tara dak kollu li hemm fil-kawża kemm aħna l-avukati u kemm il-pubbliku għandu aċċess għall-atti tal-qorti. L-Avukat Reno Borġ faħħar il-konsultazzjoni li l-Ministeru għall-Ġustizzja qed iwettaq mal-ġudikanti u kull min involut fil-qasam tal-ġustizzja. Enfasizza l-importanza li kull min jaħdem fis-settur jingħata taħriġ kontinwu. Ir-riforma tkompli sseħħ ma' kuljum ta' dan il-Gvern. Il-Kamra tal-Avukati fl-aħħar jiem ippreżentat il-proposti tagħha dwar il-metodu tal-ħatra tal-ġudikanti li ma' proposti l-Gvern qed jixtar anke fid-dawl li huma kemm xejn differenti minn dawk tal-Kummissjoni Bonello. L-Avukat Borġ tem jgħid li jidher biċ-ċar li din l-amministrazzjoni għandha l-impenn assolut li tbiddel is-sistema ġudizzjarja għat-tajjeb. News.mt ser jerġa' jkun magħkom nhar il-ġimgħa, però sa dan it-tant One News se jkun hemm għalikom bl-aħħar aħbarijiet. Nfakkarkom ukoll li għandna channel fuq YouTube u għandna wkoll paġna fuq Facebook. Inħeġġiġkom iżżuruhom biex dejjem tkunu aġġornati minn ħin għal ħin. Grazzi tal-li lejla kontu magħna. Komplimenta lejli tajjeb.